Tkompli l-kontroversja fuq il-White Paper dwar il-kannabis, hekk kif il-Gvern Laburista jgħid mod u l-Partit Laburista qed jgħid mod ieħor. Il-Gvern qed jisħaq li l-kannabis ma tistax tiġi legalizzata, bil-Partit Laburista jgħid li jrid illegalizza. Fil-paġna 8, hemm miktub li aħna għandna obbligi mal-United Nations u mal-konvenzjonijiet Ewropej, u jgħidilna illi aħna these international treaties make it mandatory for state to criminalize the production, sale and possession of cannabis for non-medicinal or scientific purposes in the context of these treaties. Therefore, the legalization of cannabis is not permitted. U għeda bold. Imma din l-Gvern qed jgħidha. Id-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg qalet li hemm differenza bejn dak li qed ikun diskuss, il-pożizzjoni tal-Gvern u l-pożizzjoni tal-Partit Laburista li hija kompletament differenti mill-White Paper. Dan għaliex hemm punti fid-dokument tal-konsultazzjoni li ressaq il-Partit Laburista li huma differenti minn dak li hemm fil-White Paper. Hemm kontradizzjoni kbira bejn dak li kien hemm fil-White Paper għal dak li qed jippreżenta il-Partit Laburista u hija xi ħaġa li issiba stramba meta tara. Hija qalt il-Partit Nazzjonalista għadu għaddej bil-konsultazzjoni ma' diversi NGOs u assoċjazzjonijiet fejn qed joħroġ iktar fid-der kemm il-Gvern m'għamel ebda konsultazzjoni. Dan hekk kif is-soltu meta ssir White Paper l-ewwel issir ir-riċerka, imbagħad ikun hemm il-konsultazzjoni. U wara jinħareġ dokument li jipproponi qafas legali biex isir liġi. Iżda dan il-proċess ma sarx hekk, inkitbet White Paper li ma saritx riċerka kif suppost fuq is-suġġett. Meta tħares fuq wara u tara r-riċerka li saret, tieħu xokk. Għaliex kieku student universitarju tal-Imkast jippreżenta dan id-dokument bħala assignment jeħel. Il-Partit Nazzjonalista huwa favur id-dekriminalizzazzjoni tal-kannabis iżda kontra il-legalizzazzjoni. Bil-maġġoranza tal-stakeholders huma xettiċi dwar il-legalizzazzjoni. Ftit tal-jiem ilu ċ-Chairman tal-Istazzjon Laburista Jason Mikallef ħadda qatta bla ħabel kontra l-mod kif il-Gvern qed jażel illi jmur għal-legalizzazzjoni tal-kannabis mingħajr ma jiddiskutiha fil-Kunsill Ġenerali Straordinarju. Permezz ta' post fuq Facebook, Mikallef li ilu jimmilita fil-Partit Laburista għal snin twal qal li l-Partit Laburista kellu l-obbligu li jlaqqa l-ewwel id-delegati tal-konferenza waqt konferenza ġenerali straordinarja. Mikallef jgħid li din hija proċedura li toħroġ mill-istess statut tal-Partit Laburista fuq policy jew materji sensittivi bħal dak li qed jiġi propost u ċewwe li l-kannabis tkun legalizzata.